Aqra kemm tifla huwa proġett li se jitmexxa mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu u li għandu l-appoġġ tal-kumpanija Go li qed tajn finanzjament numru ta' proġetti edukattivi. F'din is-sena skolastika l-Aġenzija xtrat 100 ktieb għal kull librerija tal-klassijiet tal-ewwel, it-tieni u t-tielet sena tal-primarja, 50 ktieb bil-Malti u 50 ktieb bl-Ingliż. U biex aktar studenti jibbenefikaw minn aktar kotba, il-kumpanija Go se tkun qed tagħti 11,000 euro kull sena għal 5 snin. Dan biex issa jinxtraw ukoll kotba l-studenti fis-snin l-oħra tal-primarja. Naturalment, dan kien ġest li ntlaqa b'mod pożittiv mill-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu David Muscat. Naturalment, il-qari huwa ċċavetta għall-karriera ta' dak li jkun għall-edukazzjoni. Illum tkellimna pereżempju fuq ix-xjenza u t-teknoloġija. Kemm importanti it-tfal minn meta jkunu żgħar nibdew norruhom mal-ewwel kotba li mhumiex fit-tieti, jiġifieri jitkellmu fuq informazzjoni fuq ix-xjenza fuq it-teknoloġija għax permezz tal-qari jiskopru lilhom infushom u jiskopru x'hemm madwarhom. Din l-inizjattivi apparti minn fond b'investiment ta' 80,000 euro li waqfet il-Go biex joffri appoġġ għal proġetti edukattivi. Il-fond se jkun qed jgħin ukoll proġetti ta' xjenza. Infatti il-Kap Kummerċjali tal-Go Kurt Camilleri qal li dan qed isir bilan li aktar studenti familjarizzaw ruhom max-xjenza u allura jażlu li jissoktaw bl-istudju f'suġġetti ta' dan it-tip. Qed nisponserjaw il-Robotics Olympiad u għandna inizjattivi oħrajn li qed naħdmu fuqhom li huma purament fix-xjenza u fit-teknoloġija. Nafu kemm hawn ħtieġa u bżonn tal-STEM subjects, Science, Technology u Engineering u Maths. U għandna inizjattivi fil-pjan tagħna. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Everest Bartola qal li huwa grat ħafna dal-appoġġ li qed jingħata l-Ministeru, appoġġ li ser ikompli jgħin u jtejjeb il-ħiliet tat-tfal.